Siski u din huma ż-żewġ membri il-ġodda tad-Dipartiment tal-Protezzjoni Ċivili. Żewġ tiklieb illi millum ingħaqdu ma' dan id-dipartiment. Iżda sabiex inkunu nafu eżatt x'ħajkun xogħolhom dawn iż-żewġ tiklieb, John Ġera, uffiċjal tad-Dipartiment tal-Protezzjoni Ċivili. Iż-żewġ tiklieb x'ħajkun xogħolhom issa? Mela kif għattajab dawn ġiex tiklieb ġew mill-Belgium, huwa Belgium Shepherd Malinois u huwa Dutch Shepherd. Dawn se jtuna lajnuna l-inna li hekk kif nkunu qegħdin nfittxu f'disaster area, ikunu qegħdin jgħinuna biex insibu l-vittmi iżjed malaj. Grazzi għall-kumpanija Safety and Security Management Limited, din hija l-ewwel kumpanija li tat lid-Dipartiment kelb imħarreġ mit-tfittxija għan-nies. Is-sezzjoni tal-klieb tal-Protezzjoni Ċivili tinsab ta' Kandja. L-iskop ewlieni tad-Dipartiment tal-Protezzjoni Ċivili huwa li tissalvagwardja l-ħajja tal-bniedem, il-proprjetà u l-ambjent. Id-Dipartiment huwa mħejji sabiex jirrispondi għal kull diżastru li jista' jaffettwa l-komunità Maltija. Id-Dipartiment jifforma wkoll parti minn mekkaniżmu wiesa' Ewropea għal protezzjoni ċivili li twaffqet biex ikun żgurat reazzjoni komuni għal emerġenzi mill-istati membri kollha tal-Unjoni Ewropea.